نسمي لكم ون الاقوم على الاديزيوني تاللوم تال بروجرام تاعنا بروبيتا من ورا كوينتي غراتسي للسجونا غراتسي وكول للهوموناس اسوسيشن وللسايمن دابونو اللي يوصلوا داون البروجرام جوا دياركم تسليم سايمن عيتونا جو غراتسي هافنا اللي جايد بيزي هافنا باليسا بالاورجانيزاسيوني تاعنا الكورسيت بالمالتي وشك Iva ġo biex wieħed jifhem l-effett tal-Federation of Estate Agents u l-Home Owners Association issa nedina kors bil-Malti. Għal xi raġuni jew oħra, il-korsijiet kollha li hawn Malta huma bil-Ingliż u ngħidlek kif inhi. Hemm diversi Maltin li mhumiex komdi jitkellmu bl-Ingliż u għala għandhom jitkellmu bl-Ingliż għax il-klienti tagħhom huma Maltin. Ekku. Alright? Maġġor parti perżempju ngħidlu huma sensara. Alright? Għaliex allura ma kienx hemm kors li kejter jassensara, edin najdu bej 7,000 u 10,000 minnom. Issa, reġistrati għal-korsis l-axar darba li kien għalna il-segretarju parlamentari Chris Aġus, kien hemm biss 1,200. Jiġi hemm ħafna nies li għadhom m'għamlux il-kors għaliex ma jistgħux jifmu il-kors. Għax jien allura aħna ħadd l-inizjattiva, tkellimna ma' skola il-Malta Leadership Institute għamlulna kors apposta hemm nies interessanti ħafna u ħajkun interament bil-Malti. Ħajkun online, jiġi tista' tagħmlu mid-dar u midak għal dawk in-nies li m'għandhomx computers jiġu għandna il-headquarters tal-Federation of Estate Agents hemm in-numru hemmhekk tista' ċemplu 794466888 jew tibgħatulna email u tiġu l-uffiċċju tagħna u tukom aċċess għal computer u webcam u tkun tistgħu tagħmlu kors hemmhekk ħajinżamm dawk fejjem il-fixed lectures bej il-ħamsa u t-minja ta' felaxija, imma ħut minnu ħajkun recorded, għandkom il-liberta tagħmlu għom meta tridu u ikun hemm ukoll il- ikun hemm eżami żgħir multiple choice fl-aħħar tal-kors. Imbagħad tingħata ċ-ċertifikat, iċ-ċertifikat tibatu l-Estate Agents Licensing Board u mbagħad ikollok il-liċenzja. Ħaj jibda fit 22 ta' Novembru u jispiċċa minn għalija kemm qabel il-15 ta' Diċembru. L-aħħar ċans qabel tmiem is-sena. L-aħħar ċans qabel tmiem is-sena. Dan huwa l-aħħar kors li ħajsir, jiġifieri applikaw għalih, ħajkolkom l-appoġġ u s-support tiegħu kif qed ikum anke minn ma jafx juża computer, nipprovdulu l-apparat aħna u info@feamalta.com għalmin għandu email 794466888 għal-min jiċempel bil-mobile. Grazzi Simon ta' dik l-introduzzjoni ħaniqfu issa għal-momenti ta' reklami, lura dik il-pawsa għal-reklami, lura hawnhekk issa biex niddiskutu diversi temi. Ser nitkellmu dwar il-Malta Transport fejn jidher li hemm allegat uffiċjaloli li ifroda lill-Malta Transport qed jiġri eżatt. Jar minn dak. Propjament da qed jgħid li ħa flus mill-applikanti li din jagħmlu l-eżami tal-karozza, it-test tal-karozza. Issa, għaliex hija daqshekk importanti. It-test tal-karozza għal ħafna nies u għal xin tagħhom. Aħna estate agents u sensara ma nistgħux naħdmu mingħajr karozza. Delivery men ma jistgħux jaħdmu. Couriers, taxi drivers, daw ta' trakkijiet tal-merċa. Ħafna nies jinvolvi li jkollhom karozza anke bidem tal-uffiċċju normali. Jekk ikollok xogħol ikollok tiltaqa' ma' nies, jekk ma tistax tagħmel Zoom u Teams, ikollok tidħol fil-karozza u tmur tkellemhom. U din hija importanti. Għaliex meta wieħed ikollu ostaklu biex iġib l-eżami, mbagħad ma jistax jaqle lejx inti. U kien hemm instances oħrajn fejn kien hemm allegazzjonijiet wara ċertu żmien ġew investigati u nstabu li kienu veru, u naħseb li wieħed jista' jitgħallem minna di li jrid ikun hemm supervision ħafna ikbar milli qiegħda fl-oħrajn għax hawnhekk hawn duda. Diħin kollu qed tinqala li qed jieħdu l-flus daw hemm allegazzjonijiet uħud minnhom instabu li huma da li qed jieħdu flus biex jgħaddu lil daw
li ma jaddux. Meta ma tagħmel it-test darbtejn tliet darba ma tgħaddix issir id-disprat. Mbagħad apparentement xi ħadd qed jaffiċċina xi ħadd u jġalhom iħallsu l-flus. Alright? Mhix l-ewwel darba li ġraddi fuq perjodu twil ta' żmien. Mela irid ikun hemm sorveljanza stretta stretta issema fuq dil-biċċa xogħol li ma terġax tiġi. U minn il-aħħu ġod testijiet. Aħna l-bank jien kon naħdem il-bank, rotation, wara ċertu żmien jibgħatuk branċ ieħor, wara ċertu żmien da, jien niftakar meta kont dħalt il-bank. Fl-87, bej l-85 u l-85 kien hemm sena minnhom dawruni 13-il darba ġo branċ. Isku ġon isni relief kaxir tajċ kam ħad pjaċir għax tansaru jafu nineslu, mbagħad tivvotaw li bissi l-segretarju ġenerali tal-jum ma ddejjaq xejn ta'. Imma hemm raġuni għax xi n-nies iddawarhom. Ekku, ekku. Simon, il-COVID 19 f'Malta. Age groups differenti, l-aktar l-anzjani. Jidher li ħarġet anke informazzjoni mill-aktar interessanti dwar l-anzjani. Issa, di għawixu. Hemm dawn li ma rridux jieħdu til-qima. U għax human rights u mhux human rights. U jiena ngħid, all right. Mela dement li inti ma tiġix ħdejja. Dment mela jiena imlaqam. Jiena nixtieq noqgħod ma' nies oħrajn li huma mlaqmin biex inkun safe. Alright? Għax it-tilqima mhux tagħmlek immjun minnha mill-COVID, il-tilqima tgħinek tiġġieled il-COVID jekk toħodha. Issa jiena ngħid għaliex għandi bżonn immu f'postijiet fejn nies li ma tlaqmux, meta nista' noqgħod ma' nies li tlaqmu u nkun iktar safe. Mhux dak l-iskop kollu l-herd immunity. U din it-tip ta' raġunament edha taħdem, għanna evidenza li edha taħdem, li dawk in-nies li ħadu iż-żewġ shots u issa qed jieħdu t-tielet waħda, issa waslu sal-età ta' 70. Issa ħajbda jlaqmu għat-tielet darba. Dawk ta' 60 mhux bil-forsi jibgħatu lik jekk trid tmur tmurx. Trid tkun injorant biex ma tmurx. Għax vera trid tkun injorant. Għax dawn mhux qed imutu, la qamgħu, la qed jinqalbu, la qed isirhom ġieni, la qed jikbrilhom neħierhom, dawn mhux il-qima. Bħal tal-smallpox u bħal tal-influenza, hemm minn tal-influenza jmur joħodha kull sena. Kull sena joħduha biex ma jimirdux. U issa reġa' surge fil-infezzjonijiet tal-COVID mhux ovvjament mhux influenza. Di avian flu, SARS. Rajt fil-fatt l-isem uffiċjali tagħha hija SARS COVID version 2. U issa żmien tal-influenza se jibda x-xita, tkun qiegħed barra blajt tixriba, jew inkella tkun ħrixt biflok mingħajr ma jkollok xejn taħt, u mbagħad jiġi l-irdos sinnida ta' filgħaxija u tirżaħ u tiblaħħa. Jiġifieri hemm bżonn noqogħdu attenti għax sejrin tajjeb. Jien naħseb fl-Ewropa aħna fost l-iktar nies li sejrin tajjeb. Issa dawk in-nies ma joħduha isibu xi klabb. Fej imorru jintaqgħu kollha flimkien daw li maħdux. U jmorru hemmhekk hux. Imma id-dritt ta' xi ħadd li qed jirrifjuta jieħu l-vaċċin li jimponi ruħu fuqi u jiġi fejqiet jien naħseb we're pushing it a bit too far. Alright? Ma jaħduwix jekk ma jridux imma mbagħad ma jitħaltux magħna. Biex xogħlijiet maġġuri li qegħdin isiru fit-toroq tagħna. X'aktarx li wieħed ħabbat wiċċu ma' diversions toroq magħluqin eċċetra. L-imrieħel huwa każ tipiku. Qed issir naqra gravi, jiena naħabba n-natur tax-xogħol tiegħi, ikolli nagħmel ħafna ħin fuq il-tri. Allura jiena għandi esperjenza ta' kif kien it-traffik qabel ma bdew isiru da 800 miljun ta' toroq. U kif hu traffik illum, dispiċċi ngħid li mhix qed nara differenza, anzi ċertu rotot hemm jamming kbir enormi. U jiena ngħid jien mela għandna Transport Malta u daw għandhom mappa ta' Malta. Sawa, jekk ħajkun hawn xogħlijiet hawnhekk, ma jistgħux jiftħu diversion inatfu t-triq mill-karozzi parkjat u jagħmlu korsija sejra l hemm. Mbagħad jagħmlu triq oħra, jagħmlu one way di. Mbagħad jagħmlu triq jagħmlu korsija ġejja l-hawn biex di jaqbżu. Darba fejt għaliex qed ngħaddu n-nies minn fejdi morru xogħlijiet, da mhux mappa trid taqbad lapis tajt ara, ħan ngħaddihom minn hawn. Jgħidu n-nies jeris ma naħħu l-karozzi għandek xahar ma tistax tipparkjaw, parkjaw fis-side streets. Għanajt? Mbagħad ikollok korsija għal fuq u korsija li mhix ma tixkun bravu biex tifhimha di.
Jiġifieri qegħdin jeħlu ħafna ħafna nies. U jħassa l-gvern jekk għandu jieħu xi prosit ta' dat minn mitjum li qed jonfoq, qed tiġi ħirrabja ta' x'ismu. Li inti pereżempju mort għat-tifla ġejja mill-airport u waħel satej biex mort l-airport u di mhux laħqad ġiet u tagħmel xi sejhom nofs sistennik hemmhekk. Jiġifieri dawn huma problemi li s-soluzzjoni tagħhom huwa faċli, għax toroq għandna ħafna Malta. U jekk għandek korsija prinċipali, il-maġġor parti ta' nies li ddifu korsija dimorru minn din naħa għal dik in-naħa u in-between nista' nsibu toroq li nistgħu nagħmlu l-deviations, imma ma tiqafx hemm hux. Viċi naturalment li mrieħel hemm il-proġett tal-Central Link. Iva. Fiex wasal? Qegħdin jgħidu li kważi huwa lest, alright, imma kemm di? Jiġifieri meta tkun miftuħa qed jindunaw li hemm shorter time. Imma jgħodu jinqabdu dejjem fl-intersections u fil-roundabouts. Imma issa fuq ta' Central Link kif ukoll fuq tal-Marsa, kif ukoll tal-Imsir, qed jindunaw li hemm xi ħaġa. Mela aħna nfaqna 800 miljun fuq it-toroq. Ġi aħna suppost qed ngħidu b'dak it-tip ta' flus naħseb ħajkunna toroq bħal tal-Ewropa. Sewa. Issa, fl-Ewropa, meta tagħmel ix-xita. Ikun hemm il-Galleys fil-ġenb, il-Calverts u jitlaq l-ilma l-hemm. Imma dal-aħħar bdejt nagħti każ qed insuq, qed inħares waqt qed insuq fil-ġenb, fin-naħa tax-xelluk. U f'ħafna toroq mhux qed narhom. U dawk li qed nara, bir-rispett kollu ma nara żgħar. M'hemmżon noqgħod insemmi toroq. Għalwex jiġri, ikollok dik il-ħalba bħal ma jkollna aħna Malta tinżel skos f'daqqa. Għax aħna mhux bħal tal-Ingilterra tinżel issuwi xiexek. U it-toroq isiru baħar. Jiġifieri jekk irreġgħa tista' tagħna xi ritratti fejn kien hemm dal-flooding. Il-flooding kien ta' magnitude enormi. Issa għaliex huwa inkwetanti? Jekk għandek karozza diesel tinkweta inqas, għax id-diesel m'għandu spark plug. Jiġi diesel jekk jixxarab lek il-magna tibqa' għaddejja. Jekk għandek SUV, aw issa off-roader ta' 4x4, il-karozza hija iktar maqtuha l-ilma, imma alla jilliberak jekk għandek karozza elettrik. Jekk għandek karozza elettrik, il-qiegħ kollu tal-karozza huwa l-battery. U kemm titkun olja l-għadira biex ikollok problema kbira. Għax inti għandek daqshekk bit-tajjer. Imbagħad il-biċċa daqshekk għat-tajjer il-qiegħ tal-karozza. Imbagħad il-biċċa battery. Iġi inti tittajli għandek ma nafx kemm xi 20-25 battery taħt il-karozza u ħadd idħol ġodha l-ilma. Daħ tieħu xokk ġo fih għax inti qiegħed ġo gaġġa tal-ħadid. Immaġina jibda jiġi l-ilma ma saj. Jiġifieri hija inkwetanti, immens, immens hija inkwetanti. U daw tal-Calverts jidu jsiru, għax ġo pajjiżi ċivilizzati, ġo pajjiżi fejn aħna qegħdin nieħdu l-flus mill-Ewropa, koll għandhom il-Calverts, u jekk ħanqelbu elettrik ma jistax ikun għaddej b'karozza bil-battery staħsa hajk u tidħol ġo bit ilma. Grazzi ħafna minn wara l-kwinti. Matul is-sigħat li għaddew pratikament stajna ukoll naraw ritratti fl-aħbarijiet filmati ta' persuna Sean Mealey li qabeż fil-baħar biex salva żewġ persuni. Simon, x'qal Sean Mealey? Dak kien hemm irwejjaħ Southeast xlok kienu qawwijin u taslima bdejt għall-baħar kienu mgħod kienet jaqleb għal fuq il-blat. U dak kien hemm raġel Malti u tifel Ċiniż u milli derġi bidhom il-baħar ġo l-baħar għax vera jitla mod gravi hemmhekk. U kien hemm tas Civil Protection, jew ma nafx minn kienu qed jippruvaw isalvawhom u dak inġi Sean Mealey. Da water polo kien jilgħab il-water polo, anke tara għandu l-fiżik ta' water polo player. U da għalisma da ftit sekondi għandu kien hemm dak it-tifel Ċiniż u qabad neża' bil-qalzetta taħ, kienu prova zommuħ, għamillom hekk u qabeż u mar għamu. U għawek għanna ritrat tal-Sur Mealey qabad it-tip li ġabbeda jintilef mis-sessieħ, jider li għandu xie esperjenza ta' kif jirkupru, maġ dik hija pożizzjoni professjonali,
tella wiċċu lem taħ xierba daqqiet fuq wiċċu biex iġibu f-sessiħ, għax inti meta tagħmel rescue, importanti li l-bliedem jgħod f-sessiħ, għax jekk inti leflek minn sessiħ, issa jaqa' rasu u jibla l-ilma. U ġabu lej il-xatt, jiġifieri kellu presence of mind and gumption ngħidlu bl-Ingliż. Għalisma jiena rrid nintervjeni u intervjena. U waslet għal da u qabdu fuq il-mobile, qabdu fuq il-video. U issa huwa hero nazzjonali naqbel assolutament magħhom li da għandu jkun hero nazzjonali u nirringrazzjawh li urina aħna l-Maltin ta' xi stoff aħna. Qabad u għamel dak li kellu jsir. Għamlu għalġit u rnexxielu. Proset Sean Melli in roddu lek il-ħajr minnha. Żviluppi drammatiċi fil-ħabs hekk kif f'dawla ħarjim id-direttur Alex Dalli issospenda lilu nnifsu. Mela aħna fil-programm preċedenti bħala ċajta konna nni l-isma sur gvern tista' tgħidni kemm irdu mutu nies qabel ma tagħmlu xi ħaġa u għedna kemm titkun s'issa għandna 13 li mietu suwiċidju, issa kemm titkun 14 u milli din risposta hija 14. Għax issa kellna suwiċidju ieħor. Right? Imma stranament, minn flokket ċoħ jew neħħok dal-bliedem dal-kolonel, da sospenda lilu n-nifsu. Issa, tajt intom xurdi, hija imma hemm behavioral patterns li mhumiex normali. L-ewwel nett, da jilbes uniformi militari ġol ħabs. Din is normali ma jagħmluhiex. One. Two. Xtara pistola, expensive, ħafna, issa jiena għandi waħda bħal dik, dak jgħidu l race pistol, tużaħ l-competition. Imma ti għaj 3,000 euro, u ta' da xie 9,000 euro. Tista' tixtri rocket 9,000 euro. Għarajdi ġbjemx anki id-dili inxtrat bil-flus ta' gvern dik it-tip ta' arma, diġam xaħġa zin. U ġorra miegħu. Iddur il-ħabs u ġorra miegħu. Issa u reporti tal-ħabs li daħħala fħal ta' xi prigjonieri. Imma dawn mhumiex affarijiet normali. Ix dawn huma l-warning flags, li gvern kellu jintervjeni. Qegħdin jgħidu wkoll dak kien joqgħod ġol ħabs jispara l-ħamim. Ġol ħabs. Hemm ħafna red flags. Issa l-ikbar red flag kien li mietu 13 il bniedem. U għaliex, għax di tista' tiġi li l-kol ġew inti għandek tfal u jien għandi tfal. Alright? Dak kont qed nara film il-bieraħ lura. Oxycodone jew xi ħaġa, kien hemm xi skandlu, ġo l-Amerika u ħarġu xi painkiller u kienet addictive għax kellu l-opium ġo fija. U di jiġri tieħu waħda, tieħu tnejn bum u daqshekk, tiġi isek ġanki. Jiġi hemm nies li jistgħu jabdu fiċċju ta' droga. Imorru paċi, jitfawlhom xi ħaġa ġo xorb. Hemm rapporti li l-Ingilterra u Franza qed ituhom injection. Jgħaddew hekk miegħek u jdaħħallek labrajtik injection. Alright? U hemm nies li huma innoċenti mhux nies ħżiena u jistgħu jaqbdu l-vizzju ta' droga jista' jkunu sħabhom iħajruhom. Alright, u mbagħad daw il-pixer, il-pushers daw il-kriminali li ma tantx naqbdu minnhom incidentalment. Alright, da hemm baħar minnhom hemm barra u naqbdu xi wieħed l-ewwel hemm is-soltu barrani jkun li naqbdu. Alright? Daw persistenti jkunu. Allura meta jaqbduhom il-junkies, daw li huma dependenti fuq drogi, u jdaħluhom ġol ħabs biex jaqtawlhom il-kuntatt minn mal-pushers biex ma jkunux jistgħu jgħodu jiġru warajhom u jtuħħaħu dab xejħu. U mbagħad titenna waħda tkun 100, tiet waħda tkun 200 u mbagħad jisirqu l-fidda tal-familja biex iħallsu tagħha. U dan li miet bis-suwiċċidu qabel di, l-ewwel kienet miet Borch Nicholas. Kienet qappik biex toħroġ, kienet fadalla xi ġimgħa jew tnejn biex toħroġ. Kim. U mbagħad kien miet is-sinjur ieħor, il-mama tiegħu stess irrapportatu l-pulizija biex jaqbduh jitfawh il-ħabs. Biex jagħmel rehabilitation u ma jiġux wara pushers, mela dan huwa l-post da laqqas jiena qed nuża kelma ħażina. Il-kelma uffiċjali huwa ffaċilità korrettiva ta' kordin so qed ngħid jien. Mela dan mhux ħabs. Ġo faċilità korrettiva li kollok korinel bl-armata b'dik il-witch ta' ma nafx għandu hemmhekk, bil-pistola hekk, u jgħod jorbot in-nies fuq is-siġġur ta' tortura li qalu la ma kien ma teżistix u mbagħad ir-riżulta li teżisti. Kemm kienu qed jibsu, x'inhi d-lejlta li kellhom dawk l-uffiċjali li kienu responsabbli biex neħħok da. Għada ma neħħokx għax da sospenda lilu nnifsu. U mbagħad hemm xi ħaġa oħra li jdu nsaqsu domanda.
Min daw li kommettaw suwiċidju daw l-14 li mietu, nofsom bissa bulom it-trata suwiċidju. Issa meta bniedem jagħmel suwiċidju skont dak li nara jien, jispjega fl-ittra qabel ma jitgħallaq għaliex qed jagħmel suwiċidju. U jsellem għall-familja jgħidlu jiddispjaċi, ma jgħidx x'inhi raġuni. Mela kif nofsom ma ħallux nota? Jew ħallow nota u ma rriġabruha. Għax issa tistaqsi, għax jiena naħseb jekk qed idejqux in-nies tal-faċilità korrettiva qed jagħmlu xi ħaġa ħażina, naħseb meta tagħmel suwiċidju tikteb x'qed jagħmlulek hux. Jiġri inkjesta issa daw għamlu kumitat tal-bigilla bħassoltu, aħna manna ebda fiduċja f'dawk in-nies li ġewwa appuntati li huma għandhom x'jaqsmu mal-ħabs biex jinvestigaw x'qed jiġri ġol-ħabs. Ma jiswa xejn għalina, ma nemnuhomx u mhux ħanatu każhom. L-investigazzjoni mill-pulizija issa daħal fiha l-ombudsman ukoll li hemm ċertu ammont ta' serjetà. Għaliex daw irid ikollhom il-power biex jitlu jkellmu il-wardens fis-sigret għax jiena naħseb li mhux kulħadd jaqbel ma dan l-affer kien iżirux. Nies tajba Malta kollhom kien issibhom, hemm min ma jaqbilx, ma jħolqhom ħalqu magħluq, tiklu portera biex jitkellem u jitkellem. U l-inmates. In-nies li din luksib kura tagħhom ġo faċilità korrettiva. Dawk ukoll għandhom dritt jitkellmu, għax jiġifieri ma tħallex in-nies jitkellmu. Rajt, mela aħna kumitetat tal-bigilla ma rridux u mhux ħan ikonoxuhom. Il-pulizija jekk joġobkom jekk hemm bżonn inkjesta maġistarjali u l-de. U issa tnej minn dawk il-wardens li kienu involuti fil-til għax issa involontarju til involontarju ta' kien Borġ. Rajt, issa ġew akkużati uħajet l-awlorti, mela kien hemm problema. Użgur li kien hemm problema, mela bniedem deboli ex ġankiet jirkupra, tista' titkellem u mtajjarhom u torbothom fuq siġġu għal tmien sija tottuhom żewġ porok ta' żwiem il-porgalituhom. Alright? Ma da' affarijiet jew. Ma jistax ikun, ma jistax ikun. U dik kellha tieqaf qabel, ma nistax nifhem x'inhi din lealtà meta hemm xi ħaġa 14 il-bniedem, 14 il-tebut. 14 il-tebut ħareġ ta' mill-faċilità korrettiva ta' kordin f'sentejn. Naddu għal kwistjoni tal-abort li aħna nitkellmu ħafna dwarha fil-programmi tagħna, però mill-aspett politiku, il-pożizzjoni tal-kap ta' l-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, f'dik li huwa persuna kandidata li hija bażikament titkellem favur l-abort. Mela. Aħna biex nagħmlu declaration ta' interess il-Homeowners Association u l-Federation of Estate Agents jappoġġjaw il-grupp pro-choice kontra l-abort, abortion in Malta not in our name. Għandhom 37,000 membru jekk tidu titlu abortion in Malta not in our name fuq il-Facebook u tagħmel request to join u tidħol membru magħhom. U hija kif huma l-Maltin? Fuq minn design, xi 95% tal-Maltin huma kontra l-abort. Aħna ma rridux li inti tiġi tajt it-tifla tiegħi biex toqtol in-neputi tiegħi. X fija x'tifhem di? Għaliex qed tħamel inti għal aħalek u mur għamlu inti. Ma tox tiġi tajt it-tfal tiegħi biex jagħmlu dawn l-affert, jien nixtieq isir nannu. Int nannu? Nixtieq isir bħalek jien. M'għandix dritt jien ikolli neputijiet, x'kol waħda di? Issa, di hemm kandidata partikolari li qed appartament laqas biex taħbiha. Tajt li trid l-abort. Tu jużaw klim speċjali jiena pro-choice u daw l-affarijiet kollha. Ma pro-choice abort. Itqattih ta' trabi fil-ġuf tal-om, ma fiex tifhem di. U l-Partit Nazzjonista kellu statut ċar li l-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista huma li jieħu kura, jittutela. Il-ħajja mill-konċepiment, konċepiment, mux mitwelit, mill-konċepiment, sal-mok notar, proset, nablu. Imma mbad diħarġet kandidata, ovvijament dal-grupp sploda, u xajdu, hoj, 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 surbe, jafna, ma ma tafx taqra siħbi. Aqra naqra xem miktub. U da saret kampanja ta' informazzjoni,
U fl-aħħar il-kap tal-oppożizzjoni li huwa l-avukat Bernard Grech ħareġ erija fej qed jgħid biċ-ċar li l-partit ripeta dak fejn fl-istatut imma da mar oltre. All right. Ħadd li huwa favur l-abort mhu ħajitħalla biex jirrappreżenta il-Partit Nazzjonalista. U għaliex hija importanti? Għaliex meta l-Maltin jitkellmu, il-politikanti jisimgħu dawa sabiħ li għandna fi gżir, aħna minn għalina ma jisimgħux, imma jisimgħu u jagħtu każ ħafna. U l-Malti ma tantx jitkellem, imma meta jitkellem jgħajja għax aħna emozzjonali tħossu ġo fiku u li inti xatt qed tiħajjar it-tifla tiegħek tqattalek in-neputi biċċiet mhux taqbiż lek iċ-ċinga. Grazie Simon.